Il-produzzjoni Tales of the Extraordinary hija partikolari. Tiċċelebra l-inklużjoni fl-arti permezz ta' film ninħoloq bir-realtà virtwali. Din it-teknoloġija l-udjenzi ser ikun qed jaraw id-dinja mill-lenti tal-persuni b'diżabilità, dawk bl-awtiżmu. Ma' TVM News il-produttur Brandon Terribile qal li din il-produzzjoni audiovisiva hija unika. Il-protagonisti tagħha huma tfal bl-awtiżmu, tfal li għandhom bejn il-5 u 12 sena. Waqt li qed noħolqu x-show, waqt li jiena qed nitrenjhom biex jirreċtaw, dejjem irrid nara kif ħa inbiddel l-affarijiet skont l-abilitajiet tagħhom u l-bżonnijiet tagħhom ta' dak il-ħin, anki waqt li qed jaraw ix-show pereżempju. Missier wieħed mit-tfal huwa Kieran Kirkop, ibnu ta' 12 sena għandu l-awtiżmu. Qis dawn il-produzzjonijiet bħala importanti għall-iżvilupp ta' ibnu. Għalli għatuħ l-opportunità li jħossu parti mis-soċjetà. Bil-virtual reality ġifieri talmu jinteraktjaw ma' softwares avanzati li mbagħad ħajjinhom iktar qudiem fit-tagħlim tagħhom. U jużaw it-teknoloġija li għall-futur tagħhom speċjalment tkun importanti ħafna biex ikunu parti minn soċjetà li tgħinhom jimxu l-qudiem ukoll. Il-produzzjoni qed issir bis-sem tal-Fondazzjoni Inspire. Christine Briffa mill-Fondazzjoni Inspire spjegat li dan il-proġett jagħmel parti mill-proġett Learning in Context. Dan huwa maħsub biex jitejjeb il-ħiliet tal-persuni bl-awtiżmu. Progress fil-komunikazzjoni, meta niġu għal creative thinking, l-immaġinazzjoni, programmi bħal daw proġetti jgħinuhom ħafna f'daw l-aspetti ħalli mbagħad ikunu jistgħu anke jieħdu dak li jitgħallmu fil-ħajja ta' kuljum. Il-produzzjoni Tales of the Extraordinary issaret bl-appoġġ finanzjarju tal-Kunsill Malti għall-Arti.